Għada friska f'moħħ ħafna d-dera ta' Simon Busuttil ftit tal-ħdut ilu ixejjer il-maktur li qalli tagħtu anzjana. Il-maktur li Simon Busuttil qalli għandu 100 sena, anke jekk l-emblema ta' fuqu 100 sen ilu ma kienx teżisti, kellu jiddendel fl-uffiċċju. Inżommu jien bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. U jiena wetta illi dan il-maktur jiena se nżommu fl-uffiċċju tiegħi. Jiena wetta illi dan il-maktur sinżommu fil-uffiċċju tiegħi biex naraħ kuljum, biex kuljum nara l-arma li hija t-tarka tan-nazzjonalisti. Iżda sa tliet ġimgħat wara Simon Busuttil jidher li għadu qed ifittex il-grampun. Dan għax meta l-erba' żorna l-uffiċċju tiegħu ma stajna naraw himkien. Anke jekk ħarisna ma' kurrokna li kien hemm. Waqt il-programm tagħna tnejn Luke Dalli u Glenn Bedingfield talbu spjegazzjoni tal-kellim tal-Partit Nazzjonalista Matthew Bonnet li minnaħa tiegħu ma kellux tweġiba x'jagħti. Fiċ-ċirkustanzi nittamaw biss li l-maktur ta' Simon Busuttil ma jmistux l-istess xorti tal-kafeterija tad-Dar Ċentrali għax l-anzjana żgur jiddispjaċiha.